fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, iħlesejna wieqaf magħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem, ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna lir-ruħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misterju minn tadbatija. Meta sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-Ort tal-Ġetsemani. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Għafrinna d-nubitna palma nafru lil minuħati għalina la daħannix fit-tiġrib iżdeħlista minn kuldeni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Għafrinna d-nubitna palma nafru lil minuħati għalina la daħannix fit-tiġrib iżdeħlista minn kuldeni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa, Imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem, Amen. Ifraħu Marija, għax ebda omm majja bħalek verġni fl-istess ħin. Int waħdek omm verġni. Ifraħu Marija, għax int waħdek fost il-bnedmin kollha sibt grazzja quddiem Alla u ħadd ma seta' lanqas ma jaħsibha li jagħmilek omm Alla. Ifraħu Marija għax permezz tiegħek id-dinja ħadet il-ħajja. Amen. Nitolbu. O Verġni mbirka, itlob lill-Alla li jagħtina l-grazzja li f'kull tentazzjoni natu dejjem preferenza li rrida tiegħu. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikumni ben tijak bħanna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubitna, eħlisna minnar tal-infern, ħulġena l-irrekolla specialment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misterju minn tad-batija, meta sidna Ġesu Kristu kien iflaġellat. Missirna li inti fis-smawit jitqaddas ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna palma nafru lil minuħati għalina la daħannix fit-tiġrib iżdeħlista minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, Imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, Imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, Imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, Imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Addisa Marija Ummalla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Ifraħu Marija, għax inti il-kawża tal-ferħ tagħna f'dan il-witt ta' dmuħ. Ifraħu Marija, għax l-ewwel ġenituri tagħna, Adam u Eva, daħlu fid-dinja id-dnub u l-mewt. U indaħħalt il-grazzja u l-ħajja. Ifraħu Marija, għax blumilta tiegħek sħaqt ras Satana u qrit is-saltna tas-supervja tiegħu. Amen.
Nitolbu. O Virġni Mbirka, kun inti s-saħħa u l-qawwa tagħna biex inraznu l-passjonijiet tal-ġisem tagħna għall-glorja ta' Alla. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik isma t-talbtana, dak li t-wilet għalina rritikum ni bentijak bħanna. O ġesu tija jafrinna d-nubitna, eħlisna minnar tal-infern, hul ġenna l-rekolla specialment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Ni konsidraw ni kontemplaw fit-tielet misterju minn tadbatija, meta sidna ġesu Kristu kien inkurunat biex xewk. Missirna li jinti fis-smawit jitqaddas ismek tiġi saltnatek ikulli tretint kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna palma nafru lil minuħati għalina la daħannix fit-tiġribi żdeħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ifraħu Marija, għax Alla l-Missier għażlek u ħadnek bintu u konstitwik fuq l-opri ta' jdeħ. Ifraħu Marija, għax Alla l-Iben għażlek b'ommu tiegħu veru u ndenja ruħu jissoġġetta lilu n-nifsu lejk. Ifraħu Marija, għax Alla l-Ispirtu s-Santu għażlek bl-arusa tiegħu u mlik bil-grazzja. Amen. Nitolbu. O Virġni Mbirka, itlob lill-Alla għalina li jagħtina l-grazzja li ma nżommu qatt ħsieb tas-supervja u x-xewqa li nuru ruħna u li nfittxu dejjem l-inqas post. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik isma t-talbtana, dak li t-wilet għalina rritikum ni bentijak bħanna. O ġesu tija jafrinna d-nubitna, eħlisna minnar tal-infern, hul ġenna l-rekolla specialment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Ni konsidraw ni kontemplaw fil-raba misterju minn tadbatija, meta sidna ġesu Kristu ġi ikkundanna tal-mewt bl-ħtija u mobbi bis-salib sal-Kalvarju. Missirna li jinti fis-smawit jitqaddas ismek tiġi saltnatek ikulli tretint kif is-sema hekk ta' fl-art.
ħobżna ta' kull jum għatina l-lum, għafrinna d-nubitna, pal ma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tġribi zdeħlista minn kull deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej mija kim birka jinti fost n-nisa, mbirek il-frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlo palida mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej mija kim birka jinti fost n-nisa, mbirek il-frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlo palina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej mija kim birka jinti fost n-nisa, Imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, Imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, Imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, Imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Ifraħu Marija, għax fid-dinja sofrejt ma' Kristu u minħabba fih. U issa miegħu is-saltan fil-glorja, reġina, padruna u omm. Ifraħ o Marija, għax inti l-bib tal-ġenna u minajrek ma kienx jidħol l-istess Kristu bħala bniedem li minnek twielet, permezz tiegħek għex u miet u rxoxta u tela fis-sema. Ifraħu Marija, għax irċivejt unur u glorja, mod speċjali, mis-Santissima Trinità, għassem tiegħek l-opra tal-fidwa tal-bnedmin. Amen. Nitolbu, o Verġni Mbirka, itlob lill-Alla għalina li jagħtina l-grazzja li naċċettaw minn idejh kull salib li joġbu jagħtina. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikum nibentijak bħanna. O ġesu tija jafrinna d-nubitna, eħlisna minnar tal-infern, hul ġenna l-irwe kolla specialment dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijak. Nikkonsidraw nikkontiflaw fil-ħames u l-axħar misterju minn tadbatija. Meta sida ġesu Kristu kim mislub, mit u kim mitfun. Missirna li jinti fis-smawit jitqaddas ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema ekta fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina l-lum, għafrinna d-nubitna, pal ma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tġribi zdeħlista minn kull deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, Imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Addisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa
issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ifraħ, O Marija, għax kulħadd u għalejk obbligat. Kulħadd ibirkek u jirringrazzja l-Alla għal ħwejjeġ kbar li għamellejk. Ifraħ, O Marija, għax int waħdek ġejt imnisla minn artija, għalik waħdek dan il-privileġġ ta' grazzja singulari. Ifraħ, O Marija, għax inti inkurunajt il-glorja vittorja ta' San Mikiel, li keċċa mis-sema lil Satana u l-anġli ħżina tiegħu. Huwa keċċihom u inti fuq l-art sħaqthom briġel verġinali tiegħek. Tifħiru glorja lilek, O Marija, għall-verġinità tiegħek, għall-umiltà tiegħek, għall-karità tiegħek. Amen. Nitolbu. O Verġni mbirka, itlob lill-Alla għalina jagħtina l-grazzja biex minn qalbna naħfru lill-edewwa kollha tagħna. U inti għamel bis-seta tiegħek li l-passjoni ta' Ġesu u d-duluri tiegħek ma jkunux bla frotta lina. Amen. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema għegda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru lill-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna minn kuldeni. Amen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Nitolbu, o Alla, inti li rrid li ma tħabbira tal-Anġlu, l-Iben tijek isir bnidan fil-ġuf tal-Verġni Mqatsa Marija. Għatina nitolbuk. Li lila nistqarru ommalla u li nkunu mejjuna mit-talb tagħha bi Kristu Sidna. Amen.